kien il-ħadd kont sik mejjed. U ma nafx hekk biex nitlob l-Alla biex jipproteġa ħabtet soru. Soru hekk. Allora għattilaw ħallini, għattli soħra dik għallabatili, għattla xandek bżon sor, għatli, inti mux tastajt, għatla jinn naħdem miegħu. Għattila? Għattila, għatla xandek bżon, għatli nixtieq nagħmel ġimmat tfal. Tala ngħidlek, għatla tit naħdem u l-ek jien ma tgħidlu xejn, illi mallem għatla jiġi kerħas ta' jiġi kerħas. Għatli mhux xorta dik. Għatli għamil il-karta terraħ moħħak għal-karti mux tal-vat, bis, namillek ta' kollox, namillek karti. Konġat naħseb minn fiħan id-dobba l-karti għu minn fiħan ġibom. Traħan ġib rutella ħan kajillek, rritet tamil ġimma tfal bil-kuxins biex ma jweġġawx. U rutella ma stajċ insib, ħan ġib spaga. U ġib spaga ta' l-antika. Għatli għanka missirek kien kajjel bl-spaga, u saw bejkel muħra. U l-għada kienet festa niftakar, anka da kienet festa u l-għada kienet festa, ma kien serta u għek, jgħol ħattu l-għada festa. ħattu l-għada festa kienet. U insomma, għatlu jġik jisu 550. Għatlu namluħ ta' għatlu kullħat teluf talab, netlu ma jena tlajn tal-materjal, tlabes li sorijiet, tlajn għandi rispekt billi s-sorijiet, tlaw taġ kem toġbuni. Tal-inti xebba, għalli tuħux fastidju tuħodix konfidenza. Jina t-provajt ma s-sora ġiviri. Le, ma t-tela senza fina iktar ma tamlu komplimenti, l-bniedem iktar jabdak. Iktar ma tamlu komplimenti, iktar jabdak. Għatta taf xirrit, sister. Għalli għalli għatla kem nishtri l-materjal biex nibda. Għalli għal daqsek, jena ma t-tixid dardar, għax meta għammonat kem infiq illum 30-40 lira. Għatli kemm inti raġel sew ekku insomma ħalli fidi. Għatli għadha minn tiġi, għatli ħadha festa, għatli aħna festa mhux ħanħalluk taħdem ta'. Tla ma tarax, għatla għada jid, lew ma nagħmel immur nixal 4 xemat lil dak il-qaddis li għandu l-festa, għad kont tagħmel festa. ċebrit il-flaxija bil-mobile. Għadli għandna konvent li l-melli ħarridu jagħmlu tinda. Tillustra x'parti ħanagħmel illum jien, kemm li sibi wassanni. Għatla tendek tarħolja ta' sister ta' għatla għajdilom li nkif naħdem li mandiġ flus u li tal-materja t-lom tuni mitlira. U jena u siebi bdejna nixtru koku da ximurna dar mu parti ħaramejtin insomma. Dak iż-żmien il-flus Maltin kienu iktar għawin u droga kienet iktar valjabil u iktar tajba mill-lum. Jifiri 150 euro kont għamil parti, l-lum 150 euro. Maltin, l-lum kemm iġu euro? 200 euro? 300 u... Iwa. Iktar, Titterti iġu? Taddi lejlem kaxkar l-lum għal minix insomma, nubali. Ovvijament, taddit il-festa, għalla ta' ċemplit li, peta ta' ċemplit li, mela minn tiġġej. Tlaħana għallek sistat, l-inti ma tlix, li fil-festi ma tħallnix naħdem, għatli użgur. Għatli mallu mux festa, għattila għalik, ma talija kull-jum festa xma naħdem għat. U mortat. Miskina sarat ma ġitħabtit la. U meta tranġajt, l-għu għamilt, insolf id-djum kolla, meta mort biex intijom la dil-madre mietet u għetna id-dom l-istoria, għallu li l-ħapillek naħullek aħna u koll. U maħalla xie. U ma tanċ sforza li tom biex intijom l-lum. Mela, tlaqna?